Hello. Hello. Irnexxielkom tinaqdu magħna? Bħalissa kważi l-10:30 u l-event beda. Nistennew minuta oħra ħalli nkunu ċerti li kulħadd jidħol. Sissa qed naraw illi diġà daħlu aktar minn 50 ruħ u mill-kummenti darba fuq it-Teams page qed nara illi sissa ħadd m'għandu problemi. Okay, ħaniċċekkja daqsxejn il-paġna tat-Teams iva, jidher li all right. Tajjeb. Mela. L-10:30 naħseb nista' nibdew. Iva. Mela, hello, jiena Desiree Falzon. Jiena Victor Falzon. U aħna nkun ċerta li qed taraw li nixtieq. Li qed taraw? Okay. U aħna għalliema fuq dinja waħda il-programm tal-BirdLife u d-direttorat. Mela, intom, min intom? Intom għalliema u l-istudenti tagħhom u għaw xi ġenituri wkoll qed isegwu magħna. Il-suġġett tal-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq il-passa tal-asafar. Dil-ġimgħa se nitkellmu fuq? Dil-ġimgħa se nitkellmu fuq id-dakra u fuq id-dakkara. Issa naraw x'inhuma daw. Dak li bl-Ingliż jgħidulhom pollinators u pollination. Naraw x'inhi di ħaġa importanti ħafna illi bis-saħħa tagħha in-natura, il-magna tan-natura tkun tista' taħdem tajjeb. Mingħajrha jispiċċaw ħafna affarijiet, imma nidħlu fid-dettalji tagħha aktar il qudiem. Inti semmejt bl-Ingliż, mela l-ewwel qed nirringrazzjawkom tal-konkorrenza ta' meta saqsejnikom sekonda, ħansaqsikom ħalli nara fiċ-chat intom x'tarawna. Għaliex dan kif qed ngħidilkom il-ġimgħa l-oħra hija xi ħaġa ġdida għalina, ħanara intom x'tarawna. Okay. Kellna ħafna konkorrenza minnkom, kellna ħafna feedback sabiħ, grazzi tal-kummenti u tal-inkoraġġiment. Dan hija ħaġa ġdida kif nafu li għal ħafna minnkom ukoll dan li tikkomunika b'dan mod online. U waħda mill-mistoqsijiet li għamilna konna saqsejna tippreferux del programm bil-Malti jew nkellgħux bl-Ingliż. U sidda li kellna tweġibiet kemm fuq naħa u kemm fuq oħra. Minn sali talabna aħjar tkun bl-Ingliż subtitles bil-Malti jew vice versa. Ara ddeċidejna li biex inkunu biex l-aħjar mod huwa li nagħmlu żewġ verżjonijiet, nagħmlu programm bil-Malti u programm bl-Ingliż. Id-differenza hija tal-Malti jibda fl-10:30 u ftit wara li jispiċċa tal-Malti, ġifieri wara xi ftit għal xi 11:30 ikun hemm il-verżjoni bl-Ingliż tal-istess programm. U bekk naħseb inkunu kkuntentajna lil kulħadd bl-aħjar mod. X'min irid jisma' verżjoni jew oħra jażelu għall-kumdità tagħkom. Mela, jiena qed niċċekkja l-kummenti biex nara aħna x'nidru u x'kollox teknoloġikament issettjajna l-affarijiet sew. 75. Tajjeb, mela għaddew 3 minuti, suppost bid-delay hawnhekk intom qegħdin tarawna live bħalissa u tisimgħuna. Kemm titfgħu kumment xi ħadd biex naraw intom x'taraw u tisimgħu sew. All right, okay. Okay. All right, tarana. Okay. All right, okay. Min qed jgħid li mhux qed jara ċ-chat, le suppost iċ-chat le. Okay, se ngħidilkom fuq iċ-chat. Iċ-chat bħalissa jiena qed narah. Tajjeb. Okay, mela. Le, eżatt. Iċ-chat aħna biss naraw sakemm nippubblikaw. Tajjeb, okay, mela nistgħu nibdew is-suġġett tal-lum. Kif għalilkom Victor, grazzi tal-konkorrenza, għaliex hekk inkunu nafu x'suġġetti tippreferu, kif morna, u grazzi tal-inkoraġġiment, kif tafu kellna diffikultajiet tekniċi l-ġimgħa l-oħra. Ma jkollniex dil-ġimgħa. Għalhekk dal-ħafna checking. Eżatt, fl-aħħar mill-aħħar niddependu mit-teknoloġija u mill-espertiż tagħna li dejjem qed tiżdied. Mela,
Sewa, mela, ħanibda nixxerja ħataraw daqsxejn blank ħanixxerja daqsxejn l-screen sadattant. Okay. There. That's what I did not want to hear. Okay, it's there, it's up. It should be okay. All right. Yes, but I can't find the chat here. Okay. And then, all right. Mela. Suppost bħalissa qed taraw l-iskrin tagħna u fuq dan l-iskrin għandna logħba żgħira likom biex nibdew biha. Kif sa twieġbu? Mela, din taħdem hekk għaliex qed tgħidulna illi il-chat m'intomx tarawh. Peress li dan huwa live event jaħdem daqsxejn differenti mill-laqgħa tas-soltu tal-Microsoft Teams. Microsoft Live Event jaħdem billi għax ikun hemm mijiet ta' nies hawnhekk qegħdin xi 360 membru ta' dan it-tim. Kieku kulħadd jipprova jiċċettja fl-istess ħin titlef il-kontroll. Mela hawnhekk il-kontroll qiegħed għandna jien qed nara l-mistoqsijiet u nista' nippubblikhom. Mela, sa nagħmluha din. Mela ħanejdilkom sa tagħmlu. Sa tħarsu li dak l-screen. Viktor, għajdilhom sa jagħmlu. Mela qabel ma nibdew il-suġġett tal-lum, għandna usu speċi ta' logħba żgħira ħafna, iswa għandna mystery picture, qed jaraw qed jgħidulna li mhux qed jaraw, ħankun ċerta, all right, okay, stenna le għax għaddi ma screen ma xxerjajtx. Okay. Issa ġejja l-screen, okay. Mela, suppost qed taraw issa l-screen. All right. Okay. Issa tellajna l-screen, all right. Daw l-affarijiet tekniċi li għad iridu nidraw tiegħuna ċans. Ħafna xi verin mhux qed jiġobni għax in-network daqsxejn. Anyway, hawnhekk hawn stampa, sintendi stampa minn natura, ma hija stampa minn parti żgħira tan-natura, ma tajniex is-suġġett kollu għax l-iskop ta' din il-logħba hija li intom tippruvaw taqtaw x'inhu dan l-oġġett. Għal xi wħud minnkom forsi jindunaw jarfuh mill-ewwel x'inhu din ħaġa. Oħrajn forsi jsibuha daqsxejn iktar diffiċli sakemm jaqtaw. Aħna sentukom minuta biex toqgħodu tħarsu daqsxejn lejha u tistgħu kif tħossu li għandkom tweġiba tistgħu tibdew tibbagħtu fuq il-question and answer tippruvaw taqtaw x'inhu. Okay, imbagħad aħna fl-aħħar tal-programm lejn l-aħħar tal-presentation ngħidulkom x'intendi x'kien l-oġġett. U kif mortu wara kollox. U kif morna kienx hemm minqata l-ewwel. Kienx hemm xi tweġibiet interessanti. Tajjeb. Okay, mela fteħantikom ftit iktar ħin. Nanna kellha portmoni bħalu dak l-oġġett. Għakil ħafna jisom zibbeċi. Vera, dik fakret. Mela tistaqsuna fejn għandkom twieġbu, intom tħawwadkom daqsxejn il-fatt li m'intomx taraw iċ-chat. Jien qed nara tweġibiet tagħkom kollha, ibqgħu ibagħtu issa nippubblikhom. Waqt li nippreżentaw il-feature nkun qed nippubblika l-mistoqsijiet u mbagħad ngħidilkom kif mortu. Okay, għajdunna nistenna t-tweġibiet għax taħsbu li hu l-oġġett misterjuż. Iva. Minuta. Ok, jidru li daħlin xi diġà xi tweġibiet, però għalissa ħalli nieqfu ħalli f'dil parti intom jekk tidu tkomplu tajpjaw twieġbu f'idejkom. Ħalli nibdew il-presentation tal-lum li hija fuq
kif edna fuq id-dakra u fuq id-dakkara. Mela, l-istampa qed naraw li tidher naħla sejra fuq fjura u naraw x'għandu x'jaqsam dan kollu mas-suġġett. Okay. Mela, l-ewwel nett hawnhekk għandna nibdew din il-ħaġa li donna m'għandix taqsam. Hawnhekk għandna pakkett, stampa ta' pakkett b'kaxxa tal-kartun. Fuq hemm il-kelma cereal, ġifieri jidher li huwa xi pakkett ta' ċereali ta' 500 grams. Dan ma ġew li huwa reklam, okay, biex xi ħadd jixtri dan il-prodott. Issa. Hawnhekk għandna reklam ieħor tal-istess prodott. Ma din id-darba hemm differenza fuq kif qed narawh. Okay, ġol kaxxa l-istess affarijiet hemm ċereali tal-breakfast. Però li kieku kellkom taraw daw iż-żewġ reklami, daw iż-żewġ kaxxi, iż-żewġ pakketti, anke f'supermarket, taraw wieħed kif inhu dak tax-xelluk u l-ieħor kif inhu tal-lemin. Li ma taħsbu illi tagħżlu kieku. X'taħseb des inti li għalli ma wieħed tmur. Ara ġo fih l-istess affarijiet hemm u t-tnejn tal-500 grams. Ma jiena mhux ta' ġo fih nara barra, jien żgur nażel tal-lemin. Taf li anke jien għal dik imur kieku l-oħra issa ngħid hemm xemm dik xemm. Mentri tal-lemin hemm xi ħaġa li ġibditli ħafna aktar l-attenzjoni, laqtit li għajnejja u aktar qed indum inħares lejha. U x'taħsbu li r-raġuni għalfejn imur għal dak il-prodott? Ngħidlek? Jiena għall-kuluri. Il-kuluri, mhux dak in-naħla li hemm qed tittawwal hemm wara. Imma dik ma tkunx fil-pakkett. Forsi ħarġet fil-pakkett, Ekku, il-kuluri aħna il-bnedmin naraw ħafna kulur u iktar ma jkun hemm kuluri differenti, iktar ma tara kuluri jgħidu kuluri bright, iktar jiġduna l-attenzjoni. U sintendi min jagħmel reklami għal prodotti biex ibih, iktar ma jdaħħal kulur fir-reklam iktar se jiġbed l-attenzjoni. Okay. Fin-natura din tiġri wkoll. Kif nafu fin-natura hemm ħafna kuluri wkoll, hemm annimali ta' kuluri differenti, kut u insetti kuluri differenti u reptiles u hekk. Imma x'inhu ma jagħmlu daw it-tnejn, daw il-pjanti, dawn mhux kuluri qed nara x'għandhom f'idejhom. Fil-pjanti wkoll il-pjanti wkoll jużaw il-kuluri, issa naraw kif però u għaliex. Hawnhekk hawn stampa kartun fil-fatt għax ma tantx qatt ma rajt bħala din ħaġa jien qed nara żewġ pjanti mixjin bis-saqajn u bl-idejn u bl-għajnejn u l-ħal qed jitbissmu l-xulxin u għandhom bieqja f'idejhom skutella u fiha isu turrun trab isfel dak li u fuq miktub il-kelma pollen. Issa pollen huwa trab li l-pjanti jagħmluh dal-trab u l-importanti dat-trab jintuża biex issir iż-żerrija. Però biex tkun żerrija b'saħħitha x'irid jiġri des? Anka stampa turini, il-pollen irid tgħaddi minn pjanta l-oħra. Sewwa qed nara, sewwet nifhem? Pollen tgħaddi ma tistax tibqa' il-pjanta. Dik il-pjanta tal-lemin nara tax-xelluk tista' mhijiex lejn tal-lemin qed tgħidilha trid mill-pollen tiegħi l-oħra sejra t-tija tagħha. Issa fin-natura attrajnija dil-ħaġa, attrajna pjanti sejrin għand xulxin jagħtu l-pollen lil xulxin. Pjanti ma jistgħux jimxu? Ma jistgħux jimxux għaliex għax il-pjanti imwaħħlin mal-art, anzi għandhom l-eruq jorbtuhom sew mal-art biex ma jmorrux minn post tal-ieħor. Però xorta jagħmlu l-pollen u xorta dal-pollen iridu jagħtuh lil pjanti oħra għax inkella iż-żerrija ma ssirx b'saħħitha. Allura għandhom problema biex il-pollen jasal minn siġra għall-oħra, speċjalment jekk ikunu l-bogħod minn xulxin, iridu jaħsbu f'xi mod kif ħajwasslu dan il-pollen lil xulxin mingħajr ma huma stess jiċċaqelqu u biex jagħmlu hekk iridu jidaħħlu lil xi ħadd ieħor. Xi ħadd ieħor sa xi ħadd ieħor min se jkun. Naħseb irid ikun xi ħadd li jista' jiċċaqlaq minn post tal-ieħor u minħabba li pollen ikun hemm ħafna pollen, da jridu ħafna min jaqdihom, okay? U hemm xi annimal li jidħlu f'din il-kategorija. Iva, il-pjanti jafu eżatt min jista' jagħmilhom din. Min huma? L-insetti. L-insetti jew miljuni, hija vera qed jonqsu ħasra minħabba ħafna pestiċidi, imma dak forsi jkun suġġett ieħor. Sewwa, l-insetti huma
L-insetti huma l-annimali illi il-pjanti jużaw, skużawni ta' daqsxejn il-mobile ma. Mela, però il-pjanti kif jużaw l-insetti u kif se jħajru l-insetti jiġi jqogħdu jġorrulhom il-pollen l-ewwel hemm. L-insetti mhumiex skjavi, l-insetti għandhom il-ħajja tagħhom, jibdu jieklu, jibdu jrabbu żżar tagħhom. Allura l-pjanta trid tagħmel xi ħaġa biex tħajjar l-insetti jiġu u jagħmlu la biċċa xogħol billi jieħdu l-pollen minn post għal ieħor. Allura tiftakru qabel semmejna il-riklam tal-ċereali, tiftakru li għedna li għażilna il-kaxxa tal-lemin minħabba li hija bil-kulur, il-pjanti jużaw l-istess trikk. Jużaw l-istess trikk biex jħajru l-insetti jiġu fuqhom u jużaw kuluri il-pjanti, jużaw kuluri, jużaw il-fjuri jum. Għara ġiġmen. U dawn ma ftit ħafna mill-fjuri li nistgħu naraw għaw Malta, daw kollha pjanti Maltin u f'Malta għandna mijiet u mijiet differenti. U jien naħseb li tista' tarhom il-bogħod għax hemm fjuri minnhom żgħar, imma jekk tarhom fost għalqa ħadra, mill-ewwel sa tiġbidlek għajnek. Immaġina il-fjura pereżempju. U għandna nsett tara l-lendja fuq din il-fjura u l-lendja fuq din il-fjura l-ewwel ġibdu il-kulur tal-fjura biex jippoġġi fuq din il-fjura issa ħalli il-pjanta forsi ttieħ il-pollen. Issa l-pollen kif il-pjanta se tagħti il-pollen lil dan l-insett u ġelu jmur fuq u joħdilha il-pollen fuq pjanta oħra. Nserta il-pollen huwa tajjeb. Il-pollen huwa ikel tajjeb u l-insetti jikluh il-pollen. Imma allura sintendi jpoġġu fuq il-fjura biex jiklu dan il-pollen biex jiklu huma u anke jitimgħu l-iżżar tagħhom mhux hekk. L-friħ tagħhom huma jikbru anke n-naħal jagħmlu hekk. ħafna insetti jagħmlu hekk. Imma l-pjanta ma tridx li tagħti l-pollen kollu lill-annimal biex jieklu. Biex jieklu hija għandha bżonn l-insett biex iwasalula minn fjura l-oħra u x'hekk. Żgur. Jekk l-insett jinżel fuq il-pjanta u jiklilha il-pollen kollu, il-pjanta mhux se tieħu xejn lura hu. Imma l-pjanta għandha trikk. Għandha trikk ieħor. Kif qed naraw hawnhekk. Kif qed naraw f'din il-fjura. Dak it-trap abjad li qed taraw dak huwa kollu pollen illi ħareġ mill-fjura u anke weħel magħha għaliex għax il-pollen apparti li huwa żgħir ħafna u ħafif ħafna għax huwa trap imma jwaħħal ħafna wkoll. Mela l-pollen iwaħħal huwa żgħir u ħafif. U l-insetti kif qed taraw f'dar-ritratt fuq il-lemina hawnhekk ta' din in-naħla ara x'antenni għandha. L-insetti huma ħafna minnhom huma sufin. Mela x'taħsbu li jiġri jekk għandek dak it-trap iwaħħal u għandek insett sufi li ħajpoġġi fuq il-fjura, sintendi il-pollen tajtu x'hekk inti x'taħseb biss xiġri. Naħseb jeħel mas-sufin, jekk iwaħħal u sufin, iwaħħal il-ħwa jeħel ngħid. Hekk wara x'ġara hawnhekk. Hawnhekk għandna naħla li daħlet l-lendja fuq din il-fjura biex tidħol ġo fiha biex titlilha l-pollen, biex toħdilha l-pollen għax kif għedna huwa ikel tajjeb għal-jom u sustanzjuż. Imma apparti barra milli kielet ħafna mill-pollen, ħafna pollen ieħor mill-istess fjura weħlilha ma' dara u mal-ġwienaħ dan l-insett suppost iswed. Imma tant għandu pollen imwaħħal miegħu illi nofsu sar isfar anke l-ġwienaħ sarulu sofor dan jgħidulu bomblu iswed huwa tip ta' naħla kbira. U mbagħad li jiġri dik in-naħla tmur fuq fjura oħra, hawnhekk għandna tip ta' naħla oħra differenti dik li qrajna qabel imma l-istess qed tarawha midfuna ġo fjura u għandha ħafna pollen madara u anke saqajja pakkjati. Minħabba li qed tħokk mal-nofs tal-fjura, naħseb jien ftit minnu dak il-pollen ħaj jinżel fuq il-fjura, allura l-pjanta diet. Iżda ittrikjatu l-annimal. U fil-fatt in-naħla l-insett ħaqas kun jaf li qed jagħmel da servizz lill-pjanta, in-naħla li interessa li niżlet biex tiekol u tiffanga fil-pollen. Issa hekk għandna kif isu jiġri għandna isu stampa kif tiġri din il-ħaġa għandna fjura blu hawnhekk niżla naħla fuqha kif taraw in-naħla għandha ħafna isu tikki sofor magħha. Naħseb tajtu sewwa dak huwa pollen
illi muħal ma saqajja u ma dara u ma zaqqa illi ġabet in-naħla minn fjura oħra u ħallendjat fuq din il-fjura biex tiekol. U kif qed taraw dak it-trab ftit minnu qiegħed jaqa' minn fuq l-insett u qed jaqa' fuq il-fjura. Il-naħla ittir titlaq tkun ħadet xi ftit mill-pollen ta' dil-fjura stess, imma l-importanti illi ħalliet warajha il-pollen li ġabet minn pjanta oħra. U dik, guys, dik hija dik li ngħidula id-dakra. Bl-Ingliż ngħidula pollination. Ġifieri il-pollen illi jkun mar minn fjura għall-oħra, minn pjanta għall-oħra. Trid tiżid xi ħaġa? Le, fil-fatt hawnhekk għandna biċċa filmat tagħha din. Ħanara li jirnexxieli hawnhekk nur il-filmat, iva, hawnhekk. Tara badna n-naħla in action. Naħla qiegħda fuq fjura tal-ferla di. Ara dak il-pollen ma saqajja. Dik għandha bwiet, taf li għandha bwiet. Jgħidulhom bwiet dak, jgħidulhom. Hawnhekk slow motion, taraw saqajja qed tippakjhom iktar biex żgur tieħu magħha ħalli titmażżar. Imma bla ma taf qed tieħu ħafna pollen ukoll ma saqajja u ma saqqa. Hawnhekk hawn min qed tisaqsina x'inhu pollen bil-Malti. Bil-Malti pollen hawn ħafna drabi ngħidulu pollen. Imma hawn min jgħidlu trab tad-dakra jew trab dakkar. U pollen kif tispellija kieku bil-Malti? Jiena kieku nispellija peqo leqina kif tinħass. Tajjeb. Bil-Malti. Għandna ħafna kliem li nagħmlu hekk hux vera. Mela hawnhekk qed ikompli qisu dak l-animation li kellna qabel mill-fjura meta taraw li għandha l-pollen fuqha, dik li ħalliet in-naħla illi ġiet iżżura. Issa mbagħad li jiġri il-pollen jinżel ġol qalba tal-fjura. Il-fjura issa once li għandha l-pollen ġi fuqha, il-fjura m'għandix bżonn tagħmel iktar riklam. Allura dak il-kuluri sbieħ li kellha, ġifieri il-petali, ftit jibdew jitbielu, jibdew jaqgħu kif qed tagħmel din il-petali ta' hawnhekk. Okay, ma qed taraw ukoll il-parti t'isfel, il-parti ta' taħt il-petali, dik il-parti isa platt, isa turtiera, qed tibda tintefaħ. U qed tibda tintefaħ għax fiha qiegħda ssir iż-żerriegħa. Żerriegħa. Okay, u dak kien l-iskop kollu tal-pjanta li toqgħod iġib l-insetti. Mhux biex titmaħħom il-pollen, jew mhux biex aħna narawhom sbieħ il-fjuri, l-idea kollha tal-pjanti u l-fjuri hija biex iħajru l-insetti jiġu iwaslulhom il-pollen minn pjanta għall-oħra. Hawnhekk qed naraw farfett darba u insett ieħor li huwa dakkar, ġifieri huwa pollinator ieħor. U dal-farfett qed jagħmel xi ħaġa, dana mhux pollen qed jieħu hawnhekk. Il-friefed għandhom ħalqhom vera stramp, għandhom il-sienu, dak huwa l-sienu ħireġ, qisu straw minn ħalqu. Okay, qed idaħħlu ġol qalba tal-fjura għax il-fjura il-pjanti għandhom trikk ieħor biex iħajru biex iġennu l-insetti jellendjaw fuqhom, mhux biss għandhom il-pollen, imma għandhom dak li jgħidulu n-nektar. In-nektar hija tkun qatra ħelwa ħafna, qatra ilma mħalta bit-sokkor tipproduċi il-pjanta stess illi l-insetti mhux iħobbuh jiġġennu għalih. Kultant tara ħafna insetti fuq l-istess fjura jiġġennu għal-nektar. Skont kemm tkun tagħmel nektar dik il-fjura. Tal-farfett propju qed jagħmel din il-ħaġa l qed bil-sienu ġol qalba tal-fjura, u mnalla għandu l-sienu twila x'kieku naħseb aqas iwassal il-sienu hemm ġew dik il-fjura qisha trumbetta. Ara oħra hawnhekk. Hawnhekk għandna ritrattet jurina l-istess ħaġa. Dan huwa farfett, ara dak li dak isu wajr, isu ħajta, isu spaga ħirġa minn ħalqu, minn rasu dak huwa l-sienu qed indeffes ġo dik il-fjura tas-satar donnu dan, u qed itella qed jixrob qed jieħu drink ta' nektar. U bħalli kieku ma kienx biżżejjed daw iż-żewġ tricks, il-pjanti għandhom trik oħra. Sniff, jam. Il-pjanti minn barra li għandhom dak il-kulur biex jiġbdu għandhom trik ieħor kif qed tgħidilna Dez, għandhom ir-riħa, qed jużaw is-sens tax-xam biex l-insetti iktar jindunaw bihom u jsibuhom, u bis-saħħa hekk xi fjuri anke bil-lejl jiġbdu l-insetti lejhom, bil-lejl l-insetti mhux se jarawhom il-fjuri, imma r-riħa tiġbidhom xorta. Hawnhekk qed naraw ta' parsi żunżana u r-riħa ħierġa minn dik il-fjura biex issib il-fjura biex tmur fuqha ħalli
ukoll toħdilha n-nektar jew toħdilha l-pollen. Dejjem huwa reklami li l-pjanti jagħmlu biex jiġġennu l-insetti jiġu fuqhom. Is-senti għedtinna li sa nitkellmu fuq id-dakra u id-dakkara. Allura għajdina daqsxejn fuq id-dakkara. Issa dakkara min huma d-dakkara aħna għedna li huma insetti. Għal-inqas Malta d-dakkara tista' tgħid kollha insetti huma la volja f'pajjiżi oħra kultant anke frifet il-lejl ikunu dakkara u anke annimali oħrajn. Hawn Malta nistgħu nifokaw fuq l-insetti. Il-biċċa kbira tad-dakkara hawn Malta huma mir-razza tan-naħal. Okej, in-naħal kif tafu huma kulħadd jaf bin-naħla tal-għasel pereżempju ma għandna ħafna tipi ta' naħal differenti, għadna laqqas nafu kemm għandna tipi differenti ta' naħal. Ħal-biċċa kbira minnhom in-naħal huma sufin u huma kollha jħobbu il-nektar kollha jħobbu l-pollen biċċa kbira u jillendjaw fuq il-fjuri kif qed tagħmel din biex jieħdu ikla u jieħdu xarba u fl-istess ħin iwasslu il-pollen mill-pjanta l-oħra. Xi ħadd saqsina imma jista' jkun minħabba d-delay, xi ħadd saqsina imma għaliex huwa importanti li ssir id-dakra biex issir iż-żerrija. Probabbli diġà ħadd it-tweġiba mill-slides ta' qabel. Għax il-pollen biex iż-żerrija tkun b'saħħitha importanti li l-pollen il-trab tad-dakra, is-siġra jew pjanta tgħaddih lil pjanta oħra jkun hemm taħlita ta' pollen. Għax jekk tuża is-siġra tuża l-pollen tagħha stess biex tagħmel żerrija tagħha stess, jekk is-siġra jkollha xi mart, iż-żerrija tagħha jafu jkunu mhux b'saħħithom. Ara iktar ma jkun hemm taħlit, din issibha fin-natura kollha. Iktar ma jkun hemm taħlit ta' pollen, iktar iż-żerrija hemm ċansi li tkun b'saħħitha. Okej, dara fin-nofs għandna ritratt ta' naħla oħra, kif taraw hija sufija wkoll imma din hija sewda, u l-oħra fuq il-lemin hija waħda min-naħa l-favoritti hija l-bomblu dik il-Bingli sejdu la bumblebee ara kemm ħelwa sufija bil-patata bajda wkoll ara. Għandha iswed, isfar u abjad, okej, qiegħda u tixrob hemm bla doġġ minn ġew dik il-fjura. U bla ma taf qed tagħmel pjaċir lill-pjanta għax qed toħdilha dak it-trab tant. Allura dawn huma d-dakkara? Le, mhux in-naħal biss huwa dakkara, imma sintendi hemm mbagħad annimali hemm insetti oħrajn, daw pereżempju, dawn huma żewġ ħanfusiet mir-razza tal-ħanfus hija grupp kbir ta' insetti wkoll daw jgħidu l-busuf u naħseb tindunaw mill-ewwel jekk tħarsu xejn mill-viċin tindunaw għalfejn jgħidu l-busuf għax hija insett sufi ħafna daru jleq iva veru imma minn taħt zaqqu saqajh ikunu sufin ħafna u daw jiġġennu wkoll għall-fjuri, jiġġennu għall-pollen ukoll u ħafna drabi tarhom ġol qalba tal-fjuri jixxalaw b'dak l-ikel tajjeb. Daw biss hawn ħanfus? Le, hemm ħafna ħanfus ieħor, hemm ħafna tipi ħanfus huma l-iktar grupp kbir ta' annimali fid-dinja. Huma żgħar ħafna minnhom bħala kwantità u ħafna hawnhekk taraw ħanfus ta' kuluri differenti wkoll, notajtu li n-naħal ħafna drabi jkun fuq l-iswed fuq il-kannella, ħanfus m'hemmx dak il-kontroll. Il-ħanfus għandek il-kuluri kollha tad-dinja tista' timmaġna minnhom ħodor metallika u minnhom ħomor u suwed. Però l-biċċa kbira minnhom xi daqsxejn ta' suf, xi daqsxejn ta' bristles, daqsxejn ta' isu xaru hekk ikollhom. U bis-saħħatek il-pjanta tkun qiegħda tinqeda. Qed ninnota wkoll li leqqu daqsxejn il-ħanfus, mentri l-naħal ma kienx ileqq. Ħafna minnu. Biex tarafhom tax mhux. Għax il-qoxra ta' daru ħafna minnu ħanfus ikun ileqq għax il-qoxra tkun jibsa, allura tkun tleq. Allura dak huma d-dakkara? Le hawn dakkar oħrajn. Hawnhekk għandna pereżempju kuġin daw kuġini tan-naħal jgħidulhom żnażan. Soltu żnażan ma tantx ikunu sufin, ikunu iktar mislutin, ikunu iktar slim hekk su għamlu xi dieta. Però ejja għandha figer għandha waist tara. Okej, din hija żunżana qiegħda fuq fjura wkoll tal-ferla, u hemm ħafna żnażan però li huma wkoll sufin ukoll. Allura il-pjanta qiegħda tinqeda wkoll. Hawn żunżana hawnhekk fuq l-istess fjura qiegħda biżija u tiekol u tieħu il-nektar u l-pollen u fuq il-lemin hemm żunżana li qiegħda tistrieħ. Isma' meta nsemmu żnażan u n-naħal ħafna nies joqogħdu jibżgħu minħabba dik ix-xewka, m'għandniex għalfejn noqogħdu nibżgħu minnhom. Iż-żnażan fil-biċċa kbira huma annimali li ma jinteressawhomx, ma jinteressahom fil-fatt l-ebda annimal ma jinteressaħ fina daqshekk. Huma meta narahom barra fil-kampanja ma jkunux qegħdin hemm qed jistennewna noħorru biex tuna x-xewka. Qegħdin hemm għax they're minding their own business. Dan għandhom l-ikel, qed ifittxu l-ikel, għandhom probabbli l-bejta, qed irabbu żżar jew qed jibnu l-bejta u anzi aħna m'għandniex infixkluhom u jekk noqogħdu narawhom u ma nersqux forsi mniħirna magħhom eżatt. U ma noqgħodux inxejrulhom jew nrewħulhom jew ngarawlhom jew ċaqalqulhom il-fjuri. Huma laqqas biex jindunaw li aħna qegħdin hemm. Jgħaddu minn madwarna isna aħna ġebla għalihom, ma jinteressahomx.
ikun bat intendi toqgħod tittantom u mbagħad se jippruvaw ikollhom daqsxejn self-defense. Imma ġeneralment in-naħa mhux jittantawna laqqas iż-żnaża għal volja għandhom xewka. Issa għandna grupp ieħor li n-nies dejjem jaħsbu ħażin fihom. Għajdinna daqsxejn żomm daw il-frifet daw. Ma tantx jaħsbu ħażin fihom. Il-frifet huma annimali li naħseb ma ħadd jobodhom, impossibbli tobodu farfet, kulħadd jgħidlek xi ġmiel. Hawnhekk kif rajna l-ewwel f'xi ritratti, il-frifet ukoll huma dakkara, dan huwa farfet tal-kaboċċi, qiegħed fuq fjura tat-tfiefa u kif taraw ukoll għandu l-sienu qiegħed ġol fjura. Frifet hawn ħafna tipi differenti, l-istess farfett ukoll u kif taraw l-sienu qiegħed dak l-istrodik mhux siequ qiegħed imdeffes ġol fjura tax-xorbet. Ok, kemm hawn smiż bieħu u fuq il-lemin hemm dak li jgħidulu l-farfett tal-bużbieħ jew tal-fejġer. Allura fejn hu l-sien? Dan bħal xed juża l-sien u bħalissa l-ewwel ma l-lendjax fuq fjura ma jqgħed fuq il-qalb il-wera hemmhekk. U ġifieri l-sienu jekk meta ma jiġix bżonn, meta ma jkunx qed jużah, meta ma jkunx qed jixrob, l-sien jużhom ir-rumblat. X'kumdita. Isu hosepipe hekk ir-rumblat. Tajjeb. Isu strom m'għandux bżonna li tintendi frifet għandna. Ma nix ħafna differenti, anzi dar-dari kienu iktar komuni li qed isiru daqsxejn iktar skarsi. Ok, ma għandna forsi mal-20 razza ta' farfett. Malta 20 speċi, dak kemm tara huma sbieħ, x'kuluri sbieħ. Issa dina tidher li hija naħla, ma mhijiex tax jekk ninnota għandha in-naħal ikollu dawk l-antenni u din isa m'għandix jew l-antenni tagħha bil-kemm jidhru. Ok, dina l-solt jidħlu ġo djar, joqgħdu jdejquna, joqgħdu jdejquna jenżluna fuq l-ikel, qed nitkellmu fuq id-dubbien. Ok, aħna meta nismaw id-dubbien dejjem nimmaġinaw dejjem id-dubbien dik li toqgħod tiffittana u tinżlilna fuq l-ikel, imma fil-fatt dubbien hawn ħafna u l-biċċa kbira tad-dubbien jieklu u jixorbu mill-fjuri. Huma dakkara wkoll kif taraw hawnhekk dawn huma kollha dubbien għal volja hemm xi waħda li tidher isha żunżana hemm għandha l-isfar u l-iswed ara. Alright, tinnotaw illi m'għandhomx antenni twal, għandu l-antenni tagħhom qosra ħafna d-dubbin bil-kemm tarhom u xpar għajnejn. Għajnejn, jien minn hemm narafhom għax għajnejn kbar ħafna. L-ewwel ħaġa li nara fil-fatt. Kważi rashom magħmula minn għajnejn nara li taw fuq. Tisfel tal-lemin. Esagerazzjoni. Għajnejn biss. Però għandhom ukoll ara tinnota li huma sufin ukoll. Ara ritratt tan-nofs tidher sew kemm sufija u tidher anke għandha l-pollen ma' saqajja ara ma' wiċċa u dak il-pollen ħareġ. Dak il-siena li dak il-siena nieżel ġol fjura jilaq u jixrob. Bħal tates mela. Mela, il-ġimgħa l-oħra tkellimna għal min kien magħna dwar il-passa tal-asafar u semmejna illi l-insetti issibhom fir-rebbieħa u għalhekk l-asafar ikollhom ipassu fejn it-temp qiegħed rebbieħa. Allura issa nista' nifhmu għaliex meta jkun hemm il-fjuri ikun hemm l-insetti. Għax il-fjuri qed jużaw it-tricks biex jiġbdu l-insetti. Sewwa, mela għalhekk meta hemm il-fjuri jkun hemm l-insetti u fejn hemm l-insetti jkun hemm il-fjuri ġeneralment. Rajt hemm xi pjanti tant żviluppawa tajba din il-ġibda, din ir-rabta li għandhom mal-insetti li għandhom preferenzi. ċerti pjanti jippreferu insetti minn oħrajn. Ok, taraw pereżempju din jgħidula fid-loqgħom dil-pjanta, u taraw għandha dak il-qishom snien bojot madwar in-nofs tal-fjura. Dak qiegħed biex meta naħla tillendja fuq il-fjura ħafna drabi tkun bil-ras l-isfel għalhekk in-naħla taf li jekk tmissilha dik il-qisa ħaġa bajda u ċċaqla qiegħed titla' fuqha, il-fjura issa tinfetaħ il-parti tan-nofs u n-naħla issib il-qatra tan-nektar. Da ħafna insetti oħra mhux kapaċi jagħmluha, ma n-naħla taf tagħmilha. Ok, hawnhekk qed naraw ukoll il-bomblu l-iswed qiegħed jipprova jidħol ġo fjura dil-fjura pereżempju hija daqsxejn goffa dil-fjura, dinha biex il-fjura tinfetaħ irid tkun insett daqsxejn kbir biex jiftaħha, jekk tinżel naħla normali jew dubbiena jew farfett mhux se jiftaħha dil-fjura biex jidħol għan-nektar, imma din il-bomblu iswed huwa tqil biżżejjed biex dik il-parti bajda tal-fjura meta jillendja fuqha tinfetaħ, il-bomblu jidħol ġewwa, ara kif qiegħed hawnhekk u huwa ħireġ jieħu ruxmata pollen madaru kif qed naraw f'dal-film. Hawnhekk qed naraw in-naħla tirriversja l barra
u bil-fors daret immiss mal-parti ta' fuq tal-fjura, dik maħduma eżatt biex żgur in-naħla tieħu l-pollen li għandha ma' dak il-qisu kappell, dik papoċċi. Okay? Imma hemm xi pjanti minn għalija ma jużawx l-insetti u xejn. Da ħafna żmien ilu qabel ma l-pjanti talmu jużaw l-insetti bħala sefturi tagħhom, il-pollen li xorta kienu jridu ixerduh kien jużaw ir-riħ. Biex l-istampa qed turina siġra u l-pollen tagħha ħiereġ u qed itirma r-riħ imma ara kemm trid biex forsi dak il-pollen jillendja fuq siġra oħra, ara kemm il-pjanta trid tipproduċi pollen, kemm trid tipproduċi minnu dak it-trab u dak kollu enerġija u sustanzi mill-pjanta sakemm sabu dis-sistema tal-insetti. Illum il-ġurnata għad hemm pjanti illi jużaw ir-riħ biex ixerdu il-pollen tagħhom. Kif taraw hawnhekk hawn tliet speċi differenti, hemm żewġ speċi ta' ħaxix. U l-lemin hemm il-siġra ta' żnuber. Tinnutaw li d-darba il-fjuri naqsin minn xi ħaġa, naqsin mill-kulur, hux vera. Għax d-darba m'hemm bżonn il-pjanta tagħmel reklam biex tiġbed insetti, għax daw il-pjanti jużaw ir-riħ biex ixerdu l-pollen. M'għandhomx għalfejn jqgħod jagħmlu reklam u jagħmlu nektar biex iġibu l-insetti, jħajru l-insetti, jew fujħa biex jħajru l-insetti jiġu jżuruhom. Mela, sadattan daħlu xi mistoqsijiet interessanti ħafna, ma tantx għandna ħin xi nwiġbuhom għax għandna l-aħħar ċajta, x'ismu, speċi ta' sfida, daqsxejn logħba żgħira, u ngħidulkom ir-riżultati tar-ritratt misterjuż. Imma minn hawn minn hemm sa nwiġbuhom il-mistoqsijiet li battunna bħal tal-ġelat u tal-kaktus, pubblikajthom dawn il-mistoqsijiet. Mela, hawnhekk qed naraw in-nies li kienu involuti fiha din il-feature, hemm min talabna biex intellgħu dan il-feature hawnhekk se jkun hawn ir-recording u se nibagħtu r-recording. Kien hemm ma rnexxilux jidħol imma diffikultajiet tekniċi ma nistgħux nagħmluhom waqt il-preżentazzjoni qegħdin tnejn min-nies bħalissa maħniex crew tekniku u mbagħad naraw id-diffikultajiet iktar tard. Mela, ir-riżultat ta' din is-slide. Kien hemm ħafna tweġibiet tajbin jew? Kien hemm ħafna tweġibiet tajbin. Naħseb ħafna minnkom indu ngħidu li dina kull ma hija parti minn kamaleonti. Hija l-parti minn zaqqu tidher biċċa minn siequ wkoll. Mela l-ewwel waħda li tatna tweġiba tajba kważi mill-ewwel daħlet di nispera qed ngħid ismek tajjeb Ġael Buħaġar, J-A-E-L. Ġael Buħaġar l-ewwel waħda li tatna kien hemm ħafna li ndunaw li kamaleonti, kien hemm min semminna n-nemla żgħira. Kien hemm saqsa x'nofs ta' fjura, fekruna, serb, indunaw li rettilu. Il-portmoni tan-nanna. Dak il-biskont. Jekk hux kaktus u ġilda, kien hemm induna li ġilda, ġifier biċċa kbira ndunajtu x'tib tagħna magħluq. Okay? Il-ġilda tiegħi meta tibqa' tħoss il-bar. Ekku fil-fatt. Mela, għal-ġimgħa d-dieħla għandna isa kompetizzjoni żgħira għalikom, logħba oħra, hawnhekk għandna ritratt ta' Dakkar illi il-busuf li rajna l-ewwel illi qed qiegħed ġo fjura. Ma kif qiegħed manna mal-fjura isu ara toħodielu. U isu qed jgħid xi ħaġa, isu li kellu qed jgħid xi ħaġa. Il-mistoqsija tagħna hija din kieku kien qed jgħid xi ħaġa. X'taħsbu li jkun qed jgħid? Din m'hemmx tweġiba tajba jew ħażina. Kulħadd juża l-immaġinazzjoni tiegħu, x'taħsbu li jkun qiegħed qed jgħid kieku biex tiġi biex timlew dik l-speech bubble. All right, il-ġimgħa d-dieħla nġibu xi ftit mit-tweġibiet. Eżatt, u ngħidilkom x'kienet il-tweġiba favorita tagħna jekk ikun hemm waħda u ngħidilkom għaliex waħda jew iktar minn waħda. U mela ħannagħlqu minn hawn ftit ieħor, intukom ftit ċans tħarsu lejn ritratt, all right? Dwar diffikultajiet tekniċi minn xi skola nsortjawhom dil-ġimgħa. Okay, hawnhekk għandkom l-email tagħna fuq ix tibatunna it-tweġibiet. Il-captions, mela jew it-teacher tiġbor il-captions u tibatomna, jew tibatu dirett, dinja waħda birdlifemalta.org. Okay, x'taħsbu li qed tgħid dik il-ħanfusa. Okay, ħaniċċekkja, all right, mela sa nispiċċaw hawnhekk. Okay, u grazzi tal-attenzjoni tagħkom. U grazzi minn għandi wkoll. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla bil-Malti, nofsi oħra sa tibda il-feature bl-Ingliż, dinja waħda live bl-Ingliż. Ciao. Bye bye.